Għaddit ġimgħa minn meta aħna ġejna hawnhekk u għadna illi minkejja li l-Gvern irid jagħti l-impressjoni illi ġada l-pajjiż, ġada l-Parlament kollox business as usual, aħna nafu illi dan mhux hekk. Għaddew ġimagħtejn minn mindu aħna preżentajna il-proposti tagħna lill-Gvern imqassmin fuq 3 time frames, dak li jista' jsir issa, dak li jista' jsir f'6 xhur u dak li jista' jsir fi 18-il xahar. La b'mod formali, la b'mod pubbliku u laqqas b'mod informali ma ħadna ebda tweġiba. Għaddew 3 ġimgħat minn mindu aħna ġejna hawnhekk u għaddejna anke bil-kunsens tal-Gvern tan-naħa l-oħra tal-Kamra u ddeċidejna illi kien jistħoq dibattitu għax dak li għaddejjin minnu f'pajjiżna huwa ta' natura urġenti nazzjonali. Għada nagħlqu xahar mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia illi waslet illi dan kollu issa mhux biss sar preokkupazzjoni tagħna hawn Malta imma qed jaqa' taħt il-lenti tal-Ewropa u tad-dinja. Il-Gvern li jisma' sema' m'għamel xejn u qed juri biċ-ċar fit-tentattiv illi minflok il-Prim Ministru jmur barra l-pajjiż bħala biss portavoċe tad-Ditta Henley & Partners biex jipprova jbigħ iċ-ċittadinanza u s-sovranità tagħna daqs li kieku xejn mhu xejn. Għaldaqstant aħna ma naħsbux illi għandna nibqgħu illum nipparteċipaw fid-diskussjoni fil-plenarja fil-Parlament.